Ix-xogħlijiet fuq ġnien Merino f'Ħallija għaddejjin b'ritmu maġġel biex din l-art flok tinbena issir spazju ieħor miftuħ favur residenti u dawk kollha li jżuru l-lokalità fejn jistgħu jiltaqgħu jistrieħu u jgawdu ambjent san u rilassanti. Dan ġie spjegat waqt żjara fuq is-sit li għamlet il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli. F'dan l-ispazju se jitħawlu diversi siġar u se jsir tip ta' passaġġ fejn il-mogħdijiet fil-ġnien se jkunu magħmulin minn ħamrija kompatta u se jkunu aċċessibbli kemm għal siġġijiet bir-roti kif ukoll pushers. Ġie spjegat ukoll li l-ispeċ ta' siġar magħżula se jirriflettu ir-rabta tal-villaġġ mas-siġar ta' ċitru filwaqt li l-karatteristiċi eżistenti fil-ġnien se jiġu rrestawrati. Il-Ministru Dalli spjegat li minn dan il-proġett se jgawdu madwar 1260 resident li jistgħu jaslu għalih f'distanza ta' inqas minn 10 minuti mixi. Din l-art f'Ħallija hija waħda minn numru ta' artijiet li iddeċidejna bħala gvern flok jinbnew isiru ġonna u parks fil-lokalitajiet tagħna. Hawnhekk ix-xogħol għaddej għaliex irridu li dan il-ġnien issa jitlesta malar kemm jista' jkun wieħed mill-numru ta' ġonna li għandna għaddej ix-xogħol fuqhom biex jingħaqdu mal-proġetti li diġà lestejna.